Kif qed tiġi mfakkar l-ewwel sena anniversarju minn meta Adrian Delija ħafitejh it-tmum tal-Partit Nazzjonalista, bosta ġurnali dedikaw uħud mill-paġni tagħhom sabiex ifakru 12-il xahar tiegħu f'dan l-irwol. Fuħut mill-intervisti l-kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija appella lil dawk kollha li għadhom xettiċi dwaru sabiex jaffiċinawh u jibnu dialogu bejniethom. Mal-ġurnal The Malta Independent issista li hemm bżonn li wieħed jirrealizza li hemm ħafna affarijiet li huma inkomuni mal-persuni li għal xi raġuni jew oħra għadhom jinsabu l-bogħod mill-Partit Nazzjonalista. Huwa saħaq li d-differenzi għandhom jiġu solvuti grazzi għal ħidma u diskussjoni, iżda jinsab konxju li l-kol kemm aħna rridu nimxu f'direzzjoni waħda e kif inħadnu l-istess valuri. Adrian Delija spjega li huwa impossibbli li wieħed jaqbel f'kollox, madankollu sostna li l-prijoritajiet huma dak kollu li jaqadna, mużajk ta' xogħol li għandna nibnu flimkien. F'intervista separata mal-Gazzetta l-Mument, il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li tul dawn l-aħħar 12-il xahar meta tkellem man-nies il-koll kemm huma jistqarru li għaddejjin minn diversi diffikultajiet fosthom li ma humiex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja u anki dwar uliedhom li qed jaħdmu minn filgħodu sa filgħaxija u xorta mhux qed ilaħqu. Semma wkoll il-problema tal-kiri li qed tifni lil diversi koppji minn ta' kull età. Adrian Delija insista li l-obbligu tal-gvern huwa li jferrex il-ġid u minflok għandna gvern li qed joħloq il-faqar. Adrian Delija saħaq li onestament il-Partit Nazzjonalista għadu ma wasalx fil-post mixtieq, iżda insista li l-Partit Nazzjonalista mhux maqsum daqs kif ipinġih il-Partit Laburista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li huwa responsabilità ċara tiegħu li jikkonvinċi lil dawk li għadhom ma jafux jisarraf. Huwa saħaq li xogħlu huwa li jkompli jsaħħaħ lill-Partit Nazzjonalista u lest li jaħdem ma' kull min jixtieq jaħdem miegħu sabiex il-poplu jerġa' jersaq fiċin il-partit. Dan fil-waqt li f'intervista mal-ġurnal Malta Today, Adrian Delija insista li l-elezzjoni għal membri parlamentari Ewropej ser tkun il-bidu ċar fejn il-pubbliku ser jara il-bidla tal-Partit Nazzjonalista. Intant filu is-sena mill-ħatra ta' Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Net-Television ħejja dokumentarju b'intervisti esklusivi man-nies l-iktar qrib ta' Adrian Delija.